L-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia sab li l-Partit Nazzjonalista u l-medja tiegħu ħati ta' ksur ta' privileġġ wara li ma korreġgħux stqarrijiet u rapporti folot kif konkluż f'ruling preċedenti mitlub il-Ministru Byron Kamiller il-ġimgħa l-oħra. Dakinhar l-Speaker ikkonkluda l-istqarrija uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u rapportaġġ fin-net gidbu meta għawġu diskors tal-Ministru għall-intern dwar rejds tal-Pulizija li wassal għal konfiska ta' kilos ta' droga kokaina u l-arrest ta' persuni. Fir-ruling ta' tnejn filgħodu l-Speaker qal il-ġimgħa l-oħra inkariga l-iskrivana tal-Kamra biex tibgħat lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello fejn informah bid-deċiżjoni u qallu biex isiru l-korrezzjonijiet meħtieġa, deċiżjoni li iżda ġiet injorata mit-tmexxija nazzjonalista. Fl-aħħar jiem One News ukoll staqsa lill-Kap Nazzjonalista Elix Borg dwar l-ewwel deċiżjoni fejn indika ċar li ma kellu l-ebda intenzjoni li jkorreġġi il-gideb tal-partit tiegħu u minflok farfar ir-responsabilità bl-iskuża li m'għandu l-ebda kontroll fuq il-medja tiegħu stess. Intalab ukoll li intom tikkorreġu nistgħu ngħidu xi stqarrijiet u anke artikli fuq in-nett wara li kdibtu fuq il-Ministru Byron Kamiller. Dan għadkom m'għamiltuhx għalfejn. Ovvjament ħanajlek in-nett taf li hija medja ġifieri ma nistax niddetta il-nett xi jikbux ma jikbux ta' ġifieri. Issa l-Speaker innota kif l-ordni mill-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż ġiet injorata kompletament mill-Partit Nazzjonalista u għaldaqstant għadda il-każ lill-Kumitat Parlamentari dwar il-privileġġi għal passi neċessarji. Wara li s-sedja ħadet nota ta' dan kollu u sal-lum ma saret l-ebda korrezzjoni kif indikata fir-ruling. Is-sedja wara li rat il-Kap 113 li huwa l-ordinanza dwar il-privileġġi u s-setat tal-Kamra tad-Deputati u in partikolari l-artiklu 11 paragrafu 4 su paragrafu K li jgħid ċar il-pubblikazzjoni volontarja u traskuraġġja ta' xi rapport fals jew mawwex ta' xi dibattu jew proċediment tal-Kamra jew ta' xi kumitat tagħha nagħmel kotazzjoni. U wara dan kollu, is-sedja issib prima faċi ħati ta' ksur ta' privileġġ l-istess dirigenti u ċoe is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jew minn minnu inkarigat personali mill-ħruġ tal-istqarrijiet tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll l-editur preżenti tan-Net News Portal u tibgħat dan kollu l-Kumitat dwar il-privileġġi tal-Kamra sabiex jiġi mill-istess Kamra.